L-Orkestra taż-Żgħażagħ tal-Unjoni Ewropea hija waħda mill-akbar orkestri fl-Ewropa. Din l-orkestra ser tkun qed tagħti spettaklu f'pajjiżna l-ħamis li ġej fl-okkażjoni tal-ftuħ uffiċjali tal-Pjazza Teatru Irjal tal-Belt Valletta. Din l-orkestra hija magħmula minn madwar 125 element differenti fosthom 3 mużiċisti żgħażagħ Maltin. Il-bqija tal-artisti ġejjin mill-pajjiżi kollha membri tal-Unjoni Ewropea. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari José Herrera qal li dan it-teatru ilu fil-mira ta' kontroversja sa mill-ewwel żminijiet tiegħu. Huwa qal li dan il-post joffri sfidi partikolari u l-Gvern huwa kommess li jagħmel l-aħjar użu mill-vantaġġi tiegħu. Tenna li l-Pjazza Teatru Irjal huwa spazju miftuħ li ser jintuża b'mod kreattiv u versatili fejn l-arti u l-kultura jingħaqdu flimkien. Permezz ta' dan il-proġett u aktar proġetti fil-futur, il-Gvern huwa kommess li bil-kultura ikattar l-impjiegi fil-pajjiż. Dan il-kunċert qed isir b'kollaborazzjoni mal-Valletta 2018. Iċ-Chairman tal-Kumitat V18 Jason Micallef stqar li l-isforz biex tinġib l-Orkestra taż-Żgħażagħ tal-Unjoni Ewropea jista' jitqies bħala investiment. Stqar li l-fondazzjoni li huwa imexxi qed taħdem fuq opportunitajiet ġodda snin li ġejjin u anke wara l-2018 meta l-Belt Valletta ser tkun il-Belt Kapitali tal-Kultura Ewropea. Lan tagħha huwa li żżid it-tagħlim artistiku u kulturali. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti Albert Marshall qal li l-Orkestra taż-Żgħażagħ tal-Unjoni Ewropea huwa ffinanzjat minn għotjiet li ġejjin minn kull stat membru tal-Unjoni Ewropea. Dan l-avveniment tenna Albert Marshall li ser jinkludi 152 mużiċist fuq il-palk huwa sinifikat fit-tnedija tal-ispazju ġdid fi Pjazza Teatru Irjal għaliex dan ser ikun eżami b'saħħtu fejn għandu x'jaqsam mal-amplifikazzjoni u spettaklu viżiv.